qed inġennu kull imkien biex taqdu nafa tal-kom żmien tal-Islam number one sat min. Intom tamlu il-kwantijiet aħna jinxejru l-palijiet ir-rebħa l-ponta tmur u skur l-Islam, l-Islam, l-Islam tal-Islam, tal-Islam. Irbaħna l-akbar t-tfal aħna l-aħwa tal-kanal aħjar tal-qu il-bibien kissirni l-kom. Għalju jirrombla il-sapport kollu ikunu bomba dan l-isfar u l-ahma għan dejjem l-ahja issa inkomplu u ma nifqu għad titwissija lil-kulħad. Aħja li taħta wit kis-kis u jekċa form la toqot is aktar t-bazwil u aktar ċaflis. Intom tamlu il-kontijiet aħna nxejru il-palijiet ir-rebħa l-ponta tmur u skur l-Islam. Tal-kanal daħjar tal-qu il-bibien kissirni l-kom is-sisin tal-Islam. Islam, Islam, Islam tal-Islam.
al pontar, al pontar.